Ħaddiema ta' l-Air Malta jinsabu diżillużi bi proposti li qed isiru b'hekk imsejħa Easy Roster għaliex l-implementazzjoni tagħha tista' toħloq dbatija żejda l-ħaddiema li jaħdmu s-sigħat skedati. Il-General Workers Union qalet li s-software għal dan it-tip ta' roster sewa lill-Air Malta 30,000 euro minn barra 1,000 euro oħra fix-xahar illi l-linja nazzjonali tal-ajru ilha tħallas minn April illi għadda sabiex iżomm is-sistema għaddejja. It-taqsima marittima u avjazzjoni tal-General Workers Union permezz tas-Segretarju Charles Aġus ilha tiddiskuti mal-kumpanija il-ħinijiet tax-xogħol li ġew proposti, tant illi diġà saru 3 posponimenti minħabba oġġezzjonijiet illi kien hemm. Il-General Workers Union tagħmilha ċara illi mhijiex se taċċetta dbatija żejda u bla bżonn għal ħaddiema tal-Air Malta. Dwar dan, il-General Workers Union informat ukoll il-Ministru Tonio Fenech li min-naħa tiegħu għarraf lill-Union li kien se jindaga dwar din il-kwistjoni. Il-General Workers Union talbet ukoll l-Air Malta biex tagħmel evalwazzjoni mill-lat finanzjarju dwar il-benefiċċji u riperkussjonijiet li dan ir-roster jista' jkollu kemm fuq il-ħaddiema kif ukoll fuq il-kumpanija. Fil-waqt li d-diskussjonijiet għadhom għaddejjin, il-General Workers Union stqarret li se tkompli taħdem sabiex tinstab soluzzjoni li tkun tajba l kulħadd.